Nixtieq ukoll ngħid kelma tal-aħħar imma kelma li nixtieqha tasal fejn hemm bżonn tasal. Favur il-vittmi tal-użura. Jekk inti tislef lil xi fqier mill-poplu tiegħi, iġibx ruħek miegħu bħal wieħed li qed jgħix mill-użura, il-kelma hawnhekk hija naqra soft, sellief mhux biżżejjed, għax li tislef huwa taħnina. Imma inti li titlob ta' 100 euro li tajt 100 oħra, dak huwa serq, dak huwa dnub li jgħajjat il-Alla. Hemm min biex iwassal sal-aħħar tax-xahar jissellef u jitolbuh id-deheb, mhux biss bħala ran, imma bħala ħlas. Hemm min hu vittma tal-użura minħabba n-negozju li sejjer ħażin, jew inkella nħabba l-vizzju tal-logħob. U x'inhu meta jiġi bniedem iħabbat fuq il-bieb tiegħek u jitolbok tisilfu, tkun qed tidneb gravament jekk inti tmur kontra l-liġi u titolbu iżjed mill-8% li l-liġi ta' Malta tippermetti. Hemm min qed jitlob 20%, 30% interess. Nafżakom se tagħtu kont lill-Alla talli twasslu lin-nies f'tarf ta' preċipizzju. Uħud itemmu ħajjithom għax ma jistgħux iħallsu d-dejn tal-użura. Il-kmandament ta' Ġesu mhuwiex fl-ajru u l-kelma tal-isqof hija ċara, qed nafża lil min qiegħed jagħmel l-użura u jekk isawwat il-poplu tagħna billi xaħħam butu li dak il-flus huma misħuta u nisħithomkom jien.